kif wetkom iktar kmieni ħanala il-programm tal-lum ma' Matteus Grasso. Kif inti, Matteus? Thank you ħafna jina tajjeb. Inti tajba wkoll? La edinaw, tajbin. Ħadkelmu fuq ix-xaħam. Ek u vera, ek, eċitanti l-ħagġa, x-xaħam aħna dejjem nsebu fin-negattiv. Eżatt. Hemm xaħam. Mhux hekk, pożittiv. 100% mingħajru immutu. Ġifieri qiegħed hemm biex iżommna sħan, pereżempju fjiem ta' kesħa, da maġnana kieku qegħdin aħna f'xi North Pole. Tajjeb, dak iż-żmien speċjalment fl-antik ma tantx kellhom xilbsu, kieku ma kellhom xaħam kienu jmutu. Għax mingħajr ix-xaħam il-ġilda tagħna vera tkun irqiqa. Mhux hekk apparti, m'għandniex qisu riserva tajjeb ta' enerġija għal momenti li jkollna bżonn. Kollok xlaf handles u hekk. Xlaf handles. ċertu punt hemm il-pożittiv hemm il-negattiv insomma. Il-ħaġa hi, il-bużilli si illi rridu ħafna nies iridu xaħam kieku nistgħu nagħmlu ġisimna plastisin biex xaħam niftfawh post. Imma hawn min għandu ħafna xaħam. U xorta ngħidu mhux healthy, ma xorta fit, physically fit. Eżatt, pereżempju jiġu f'moħħi ir-wrestlers tas-sumo. Ġifieri dawn kulħadd jaf jew għal min ma jafx huma naħseb l-iktar nies kbar bħala sportivi li jeżistu. Imma għax huma jagħmlu exercise regolari ħafna. U exercise esagerate, ġifieri dawk jagħmlu ma' 3 sigħat 4 kuljum. Stef. Tgħidli x'għamlu jiġru? Lek, se tassumi. Jagħmlu wrestling, dak ir-wrestling l-istil tagħhom. Għax huma attivi fej ix-xaħam tagħhom jiġi storjat u tip ta' xaħam huwa differenti minn persuna obeżi illi ma tiċċaqlax. Mela hemm saying u tajjeb ħafna nibdew bih bl-Ingliż illi huwa dan. Mhux bl-Ingliż bil-Malti ħanajdu. Aħjar tkun overweight u fit, ġifieri qed tiċċaqlaq milli normal weight u ma tiċċaqlax. Mela dika number 1. Għas-saħħa primarjament. Weħlet l-kelma. Għax għaddera ovvjament dak huwa suġġett ieħor, imma għas-saħħa number 1. Issa, apparti minn hekk, affarijiet interessanti ħafna wkoll. Li jiżdied ix-xaħam mhijiex kwistjoni ta' kemm niekol kaloriji l-aktar, tajjeb, imma minn fejn ġejjin dawk il-kaloriji. Mela biex nivvinta eżempju. Is-saturates u non-saturates? Le. Ma npoġġilek hekk. Jekk hux pereżempju proteini, karboidrati, eċetera. Mela ġejjin. Jekk jiena ħadd platt ta' ġin u ftit kapuljat, tajjeb, illi b'kollox jammontaw għal 1500 kalorija, pereżempju, u nikkumparhom ma' biċċa ċikin, laħam, ħuta mhux ħażin u daqsxejn ħaxix mhux ħażin, illi wkoll huma 1500 kalorija, kif jinħadmu ġo ġismi, waqt illi il-proteini u il-fiber tal-ħaxix inħadem b'mod iktar effiċjenti mela ħafna minnu ma ġiex storjat bħala xaħam, il-carbohydrates, l-aġin, jekk hux patata, ħafna qar minn hekk, xi donut, xi deżerta, eċetera, ħafna minnu jinżamm. Mela għalhekk huwa periklu sa ċertu punt li dak li jkun jiffissa biss fuq il-kaloriji, għax inti il-kwalità tal-ikel hija ħafna iktar importanti minn kemm fih kaloriji l-oġġett. Mela allura nwaf ftit li tikollha ġin ħażin. Laqgħa xejn hemm kont se nasal. Mhuwiex il-problema tal-carbohydrates, il-problema hija jekk il-carbohydrates ikunu parti sostanzjali mid-dieta ta' dak li jkun. Ġifieri ħanerġa' ngħid l-istess eżempju. Jiena nista' nikol xorta 2000 kalorija kuljum, imma jekk dawk l-2000 darba qed nifukhom l-aktar fuq proteini u fuq xaħmijiet tajbin u bil-wisq anqas fuq il-karboidrati, hemmhekk ħanara riżultati anka jekk ma naqqas kif qed ngħidu mill-kaloriji li qed nikol b'kollox. Mela dika importanti wkoll. Issa, li aħna anka nidraw nixxarbu bil-makiesaħ, pereżempju nomu fil-makiesaħ. Jew nieħdu shower. Sabut li għandu ħafna benefiċċju anke għaċ-ċirkolazzjoni tad-demm. Għal-ħafna. Li għamlu pereżempju f'ċertu postijiet fl-East illi anka jinżlu jom naf fil-Christmas jew fin-New Year, insomma, dik tajba s-saħħa u tajba wkoll biex jimmetabolizzalek ix-xaħam. Jiġifieri mhux vera li nieħdu rieħ u taqbadna ċmajra u bronkiter u dawn l-affarijiet. Le, ħafna. Ħafna mit. Teoriji, eżatt. Jiġifieri aħna li ta' spiss nomu jew nixxarbu bil-makiesaħ ukoll li sibu illi jimetabolizza xi ħaġa fatta interessanti. Issa, l-eżerċizzju għalfejn huwa daqshekk famuż. Għax jaħraq li x-xaħam biss? Le. Għax apparti li jaħraq ix-xaħam, jgħin li l-ġisem biex jerġa' ma jrabbix xaħam.
Ġifieri, jekk nikkumparaw persuna li tagħmel dieta biss, jew li toqgħod attenta x'tikol biss. Mingħajr eżerċizzju. Mingħajr eżerċizzju, ma' persuna li toqgħod attenta tażel l-ikel u tagħmel l-eżerċizzju hemm baħar jikkumbatti. Mhux fid-dera biss, dak li jkun tara iktar toned, aktar għandu enerġija, aktar forsi pożittiv, aktar hyper il-kelma, però anka xi jkun qed jiġri minn ġewwa. L-storage ħajkun ħafna anqas meta aħna edin namlu l-exercise apparti l-ikel. Kien hemm xi punti oħrajn, battom l-ħani tolbok